L-offertorju it-tifsira tal-offerti u din fija tifsira sabiħa wisq. Fis-sagrifiċċju tal-quddiesa aħna il-koll preżenti li nkunu qed nieħdu sem flimkien maċ-ċelebrant inkunu qed noffru lilna infusna l-Alla bħala sagrifiċċju. Iva, lilna infusna. Fl-offertorju l-poplu jipparteċipa billi normalment itella l-ħobs u l-imbid. Il-ħobs u l-imbid jirrappreżentaw liċ-ċelebrant u lill-poplu preżenti. Irid ikun hemm xi simbolu li jirrappreżentana l-koll fuq l-artal, ma nistgħux fiżikament nitilgħu kollha kemm aħna fuq l-altar biex noffru lilna nfusna l-Alla. Waqt il-quddiesa ma nkunux qegħdin f'xi grupp tat-talb, dan huwa sagrifiċċju. Għalhekk l-Imgħallem Divin għażel xi ħaġa li tassew tkun simbolu tagħna ta' ħajjitna. Kristu għażel il-ħobs li jagħti s-sustanza u ma ninsewx dak iż-żmien il-familja ma jkollix il-ħobs mhux bħad-dinja tal-lum. Għandna l-ikel tant varjat. Għalhekk Kristu għażel il-ħobs u għażel l-imbid li huwa l-mudullun tal-art u jagħtina d-demm u allura il-ħajja. Għalhekk meta noffru dak li jagħtina in-nutriment, dak li għajjixna, inkunu qegħdin noffru lilna infusna. Mela aħna nkunu fuq l-altar tas-sagrifiċċju mhux biss bħal dawk li tellgħu l-offerti. Ma ninsewx li l-qamħ kellu jitfarrak, jintaħan u l-għeneb kellu jitgħaffeġ, jinasar. Dan huwa ħiel ta' dak li se jiġri fl-Ewkaristija. Jiġifieri, se ninbidlu radikalment, se nibqgħu dak li nidhru, iżda se toħroġ is-sustanza tagħna vera kif ħarġet is-sustanza tal-qamħa u tal-enba bl-għajnuna tal-grazzja tal-Alla u bil-merti tal-passjoni. Daqshekk hija importanti sewja ta' flor kbir ta' merti kbar bla qies is-sagrifiċċju tal-quddiesa għal min jieħu sem tajjeb fiha.